Tlet tiem ilu tifla ta' 6 snin kisret idea wara li tapit tal-band li sfronda biha. Inċident li ġab miegħu diversi reazzjonijiet. Il-kelliema laburista Justine Caruana qalet li f'pajjiżna għad hemm playing fields li jinsabu fi stat dilapidat u oħrajn li huma perikolużi. Justine Caruana qalet li l-istat tal-playing fields kien iħasseb ukoll lill-Kummissarju tat-Tfal preċedenti Carmen Zammit. Fisem il-Partit Laburista appellat l-awtoritajiet responsabbli biex ikunu proattivi ħalli l-playing fields ikunu siguri u ma jibqgħux ambjent fejn jistgħu jseħħu inċidenti u disgrazzi. Fir-risposta tiegħu il-Gvern tefa' l-ballun f'saqajn il-Kunsilli Lokali u qal li l-playing fields jaqgħu taħt ir-responsabbiltà tagħhom. Il-Gvern qal li sal-lum kienu spezzjonati 102 playing fields minn 152 playing field madwar Malta u Għawdex. Jiġifieri kważi terz tal-playing fields għadhom ma ġewx spezzjonati.